nistaqsu ħaġa u jwieġeb oħra. Fil-qorti Edward Cicluna qal li l-dil tal-isptarijiet ma kienx diskuss fil-kabinett. Joseph Muscat fl-istess qorti ta' ġurament qal li dan id-dil kien diskuss kemm il-darba fil-kabinett. Min qed jgħid il-verità? Il-gvern l-ewwel nett għamel bidliet kbar u radikali fil-qasam tas-saħħa. Il-Ministru Ian Borg jingħaqad ma' lista twila ta' deputati u ministri tal-Gvern li qed isibu ruhom skomdi ħafna b'mistoqsijiet marbuta mal-iskandlu tal-isptarijiet u l-miljuni li nsterqu minħal il-poplu Malti wara li kienu wedu li Karin Grek, l-isptar ta' Għawdex u St. Luke's kienu se jiġu trasformati fi sptarijiet moderni. Provajna għal darba oħra nistaqsu lill-Ministru dwar dan bit-tama li weġibna. Iżda apparti l-fatt li l-Ministru jidher li jemmen f'demokrazija li tiddistingwi bejn min jara stazzjon ta' televiżjoni u min jara ieħor, Ian Borg baqa' jaħrab milli jagħti tweġiba ċara. X'kien deċiż u diskuss fil-kabinett m'iniex ser ngħidu lil Net News. Jidher ukoll li l-Ministru jaħseb li l-poplu m'għandux dritt ikun jaf x'deals ikun qed jaħmi l-Gvern minn wara bibien magħluqa f'Kastilja u fil-fatt baqa' ma weġibx. Il-miljuni li deħlin fid-dil tal-isptarijiet qed joħroġhom il-poplu Malti kif se jerġgħu jiġu lura fil-bwiet tal-Maltin. Naħseb li dwar dan kien hemm diversi stqarrijiet, diversi komunikati, għandi fiduċja assoluta mhux biss fil-Prim Ministru ma anke fid-Deputat Prim Ministru li huwa wkoll responsabbli mill-qasam tas-saħħa. Intant li l-Ministru tat-Trasport staqsejnih ukoll dwar proġett ta' trasport ġdid tal-massa l pajjiżna li tħabbar fil-baġit ta' din is-sena u li dwaru sa issa ftit li xejn nafu. Bil-Ministru jgħidilna li l-istudji dwar dan il-proġett issa huma konklużi. L-istudji huma konklużi, il-Gvern bħalissa qiegħed fuq livell interministerjali iħares lejn il-pjanijiet li għamlu l-esperti li tqabdu u issa l-fażi li jmiss tkun il-konsultazzjoni pubblika. Net News staqsa li Ian Borg għal xi tip ta' indikazzjoni ta' time frame dwar dan il-proġett. Iżda l-Ministru għalilna biss. Kristina Majra għal Net News.